Il-Prim Ministru qed jinnomina lil George Vella bħala l-10 President ta' Malta u s-suċċessur ta' Mary Louise Coleiro Preca. Dan wara li tlieta l-Kabinett approva din in-nomina f'din li kienet konferma ta' xnijat persistenti tal-aħħar ġranet u ġimgħat. Din il-mossa turi li l-Gvern ta' Muscat warrab għal kollox l-idea li l-President li jmiss ikun ġej mill-kamp politiku oppost. Il-Partit Nazzjonalista permezz tal-kap Adrian Delija kien ressaq 3 ismijiet biex jiġu nominati: Lawrence Gonzi, Luis Gallia u Tonio Borch. Ismijiet li kollha ġew injorati. Dan ifisser li Joseph Muscat ma baqax jibni fuq l-istil inklusiv tal-ex Prim Ministru Lawrence Gonzi meta fl-2009 kien innomina lil George Abela, mossa li tqiset minn ħafna bħala waħda li ġenwinament għaddit messaġġ ta' għaqda. Fis-qarrija l-Partit Nazzjonalista qal il-Prim Ministru tilef opportunità ta' deb ta' pass serju biex jerġa' jagħti kredibilità lill-istituzzjonijiet ta' pajjiżna. Il-Partit Nazzjonalista b'dispjaċir innota li Joseph Muscat ma kienx kapaċi jirreżisti l-pressjoni partiġana interna biex ma jaħtarx President mill-kamp politiku oppost, jew wieħed li jġib il-qbil taż-żewġ terzi tal-Kamra tad-Deputati. Dan kien ikun l-ewwel pass ċar li juri li l-Gvern verament irid jagħtwa tibdiliet serji li jerġgħu jagħtu kredibilità lil pajjiżna u lill-istituzzjonijiet tagħna, fosthom tibdiliet proposti mill-Kummissjoni Venezja. Il-Partit Nazzjonalista se jkun qed ilaqqa l-grupp parlamentari tiegħu sabiex jiddiskuti din il-ħatra importanti. It-tabib George Vella li għandu 76 sena u mwieled iż-Żejtun mistenniju l-ħatra ta' President fl-4 ta' April. Tul il-ħajja pubblika tiegħu huwa serva bħala Deputat Prim Ministru u Ministru tal-Affarijiet Barranin. George Vella huwa miżżewweġ lil Maryam Negrima u flimkien għandhom 3 tfal u 7 neputijiet.